Netefemi prezenta. Mikil Gonzi. Biografija minn Louis Cilia dwar il-ħajjam għal tal-arċisqof Mikil Gonzi u zminijietu. Publikazzjoni Klab Kodba Maltin. Taqra Maria Sultana. Il-Festi Marijani tal-1931. Il-Madonna kienet fqalb l-isqof Gonzi u ma kienx ħalli opportunita waħda taddi minajr bxi mod ma jgħamil referenza leha jew idħal il-kommemorazzjoni tagħha. Barra l inkoronazzjoni tal-Madonna ta' Pinnu li kienet sadet f'Diċembru 1931 u ħasem attif fil-Festi Marjani li saru Malta fl-istess sena. Dan kienu jinkludu l-inkoronazzjoni tal-Madonna ta' Damaxxena fil-Knisja tal-Grigi fil-Belt Valletta din iġbija għanda storja twila u mill-aktar interessanti. Jinaħt li fizzmin ta' Merlano saret l-invazjoni mill -Mong mongoli fuq is sirja li ġabet maħħa in u sofferenzi kbar għall-insara tal-post. Dawn biex jaħarbu l-oppressjoni u jitħallew jiprattikaw ir-reliġjon tagħhom bil-kwiet, ħarbu mis-Sirja u ħadu magħhom biex t-gwidhom fil-vjaċ u twassalhom għawin u sħax fil-destinazzjoni din li kona għaziza. Uma eventualment sabu ken fil-gżira ta' Rodi, fejn kienem diġa stabiliti il-kavalliri ta' Sanġwan li mażmin komplew kabru devozzjoni u l-kult li din iġbija għaddisa. Meta l-kavalliri t ukoll kol minn Rodi, mis sultan Turk Sulejman Wieħed fl-1523, il-kavalliri ħadu din iġbija maħħum biex li stess bħal għamlet ma l-insara sirjani tigwidhom fil vjaġġ tagħhom fil-Mediterran u twassalhom f'xi post tajjeb fejn ikunu jistaw jistabili x-xuruhom mill-ġdid u jkomplu bil-missjoni tagħhom ta' kavalliri reliġjużi u ospitalieri li kellhom jabbandunaw frodi. Il-post eventualment mażul wara ħafna qtigħ ta' qalb diżappunti u ġiri għal kien Malta Fejn il-Kavalliri ta' San Juan waslu fi' 26 Ottobru 1530 u ġabu maħħum l-ikona tal-Madonna ta' Damascena. Meta sar Mastru la vallet, kien jaddi zmin jitlob u ddim din iġbija oratorju tal-fratellanza ta' San Giuseppe fil-Birgu. Wara l-assedju l-kbir mit-torok tal-1556, meta l-għura imbniet il-bel ġdida fuq l-olja ta' xeber ras u t ukoll tukol il-knisja ġdida tal-Greġi. L-ikona tal-Madonna ta' Damasku it-tiħtet solennament purċissjoni kbira mil-Birgu sal-Belt. Fejn sabet jil qawa il-Grammastru Verdal fl mal-kapitlu kollu, personalitajiet uħroljien u folla kbira ta' nis. L-ikona t fil-Knisja Parrokjali Kattolika ta' Rid Grieg id-dedikata li l-Verġni ta' Damasku. Ħafna snin wara l-Kardinal Eugenio Pacelli, ta' kizmin segretarju tal-Istat fil-Vatikan u wara il-Papa Piju 12, Digriet uffiċjali ta' permess biex iġbija tiġi inkorjonata fl-okkazjoni tal-1500 sena mit-tielet konċilju ekumeniku ta' Efesu. Il-festi tal-inkorjonazzjoni l ħu l-qoċċata tagħhom il ħat 25 Ottubru 1931. Meta l-Arġis of Mauro Karwana, mejjun mill-Isqof Mikil Gonzi, monsignor Paolo Xiro, Isqof ta' Benda, edu il kuruni fuq ras il-bambin ġesu u fuq ras il-Madonna ta' Damasċena fost il-ferħ u ċabċib tal-poplu miġbur biħġaru fuq il-fosos tal-Furjana. Jiċċelebra l-25 anniversarju tal-ordinazzjoni tijaw. fit 19 ta' Deċembru 1933, Monsignor Gonzi jiċċelebra l-25 anniversarju tal-ordinazzjoni tijaw bħala saċerdot Ommu kienet ila mejta bil-1926, waqt li missiru kiena duħaj. Meta sar saċerdot fl-1908, kiena tandu 23 sena, u issa kellu 48 sena matur u b'esperienzi gbar u varju għarajħ. L-arġis of li kien ikkonsagraħ fil-Konkatedral ta' San Ġwanġu għal Bild Valletta f'Diċembru tal-1908 kien Pietro Paċ li issa kien ilu mejjet sa' mill-1914 paċ li kien għawċi u li jistess kien għamil zmin bejn l-1877 u l-1889 pala isqof ta' għawdex baqa ispirazzjoni għal gonzi. Paċ kien difensur għawi tal-knisja f'kull ċirkostanza u f'kull ħin. Monsignor Gonzi, kif uriet l-istoria, ma kien xejn inqas minnu f'dan ir-rigward l-ammirazzjoni ta' Monsignor Gonzi li l of Patch kienet tali li fl-1934 kien ġa i propona li kapitlu biex jisir monument lilu fil-katedral ta' biex Monsignor Paċ jiġi ikkommemorat kif jixra. Din il-ħolma tal is of Gonzi twet et flulju tal-1940 meta ġi inaugurat fil-katedral il-monument elaborat tal-bust tal isqof of Patch mamul mill mill-iskultur msemmi Antonio Giordino, wara u d solenni mmexxija mill-istess isqof Gonzi. Monsignor Gonzi għamlu kol id-diskors tal-kommemorazzjoni fejn faħħar l impenn u id determinazzjoni tal-isqof paċ fit twettiq tal ministeru tijaw kem bħala isqof ta' għawdex kif kol bħala isqof ta' Malta għallew ewwel monsignor Gonzi xtaq li ċelebra l-okkazjoni tal-25 sena mill ordinazzjoni tija u b-mod privat idza l-kapitlu tal-katedral ħaseb mod iħor u organizza festa kbira pontifikal fil-katedral ta' Audix nar il 30 ta' deċembru 1933 li għaliħ attenda u kol min Malta l-ħġiz uf Mauro Karwana fl-imkin ma' rappresentanti tal-kapitlu Malti. Il-Kardinal Eugenio Pacelli, segretarju tal-Istat fil-Vatikan, fisem il-Papa Pio XI, ba' tra personali lil isqof Gonzi fejn fost affarijiet oħra feraħlu tal-hidma kolla ħedġa li juwetta fil-Ministeru tijaw matul il-25 sena u xtaqlu ġejjini ta' fejda pal-arrajta diuċesi. Din il-parti mażula tal-qasam mistiku tal-Knisja ta' Jesu Kristu, spicċa għallu Pacelli preferenza għal-gżira għawċija l ewel il-konċinju reġjonali u l-inkurunazzjoni tal-Madonna ta' Pinnu. Okkazjoni uħra importanti matul l-episkopat bħala pala is uftawdex kien eddik tal ew konċilju reġjonali li kien jinkludi kemm Malta kif li ġi inaugurat is sibt minja ta' ġunju tal-1935 u d dinfolla kbira li nġabret fil-pjazza tal-Konkatedral ta' Sanġwan il-Belt signor Gonzi li kien iħob jorganizza u jipparteċipa fi ġrajiet reliġjużi li jkunu akkompanjati manifestazzjoniet gbar tal-kleru u l-poplu fl kien l-ideatur oriġinali wara l-organizzazzjoni ta' dan il-konċilju. U kien dak li meċċa l-preparazzjoniet kolla li kienu meħtieġa s succes finali kemm tal-festi relatati kifu ukoll u aktar importanti tal-konċilju nifsu għal Monsignor Gonzi il-festi, it-tellix t il-kant, il-pompa, kien importanti, imma aktar minnek, kien il-ġit spirituali li u kien jara li uħroċ minn dawn l-avvenimenti zbiħ popolari. Għalek Monsignor Gonzi, jibqa fl-istoria, fost wieħed mill-laqwa progrogandisti effettivi li għad il-knisja f'Malta. Il-legat tal-Papa għall-okkazjoni tal-Konċilju Reġjonali tal-1935 kien il-Kardinal Alexis Lepiser. Il-kardinal fl-imkien mal-arġisqof Mauro Caruana u l-isqof Mikil Gonzi daħlu fil-pjazza u ddim il-konkatedral ta' San fuq karottin miftuħ miġbut minn erba zwimel fost l-entuzjasmu kbir tal-folol li hon u triqat tal-belt. L-għada il ħat 9 ta' ġunju bida l-konċilju u ddisa pontifikjali f'San Juan li għalija assista il-kardinal Lepisier il-konċilju taħt il-presidenz uffiċjali tal episjer imma is supervizjoni stretta tal-Isqof gonzi kien suċċesu u ħafna entużjażmu u reġenerazzjoni spirituali fi żewġ Il-konċilju għala fis 16 ta' Ġunju b'qudiesa solenni mill-Arċisqof Karwana f'San Ġwan, assistita tal darbohra minn l-Isqof u l-Kardinar Lepissier. Waqt li kien Malta, il-Kardinal episjer inkuruna u kol il-kwadru mirakolus tal-Madonna ta' Pinu fil basilika Minuri ta' Marija Sunta Fawdex. Fos ġemat ta' nisgbar kollom heġġa l-inġabru fil-nħawi ta' Pinu u assistew għad ċerimonja kolla li saru u ddim u ġewa l-knisja ta' Pinu nar l-20 ta' ġunju 1935. L-inkoronazzjoni saret fuq l-inizjattiva personali tal-istessis of Gonzi, li kellu udjenza speċjali mal papa pi XI fid 29 ta' april 1935, meta l-lura il-qdusija tijaw ta' il-konsens kollu tijaw għal dan l iskop inkluż l-approvazzjoni li l-inkoronazzjoni il fismu mil-kardinal Lepisier. Dan il-ġest tal-Papa tant ferraħ li l-Monsignor Gonzi li fċirkulari li ħareċ apposta fl-istess ġurnata tal-approvazzjoni tal-Papa minn Ruma Sqar, li qalbu kienet etfur bil-ferħ għaddis. Il-Kongress Ewkaristiku Ġoċesan tal-1939. Monsignor Gonzi ħasem attif ukoll fl-organizzazzjoni tal-Kongress Ewkaristiku Djoċesan li kellu jisir f tal-1938, imma ġib post-post għal-April -post 1939 minħabba situazzjoni mwera internazjonali biex jiġi mfakkar il-25 sena minn meta sar il-Kongress Ewkaristiku Internazzjonali f'Malta fl-1913. Billi l-Arċisqof Mauro Karwana kien diġa fi stat ħażin ta' saħħa, il parti il-kbira ta' ċelebrazzjoni f'Malta meċi jom l-isqof għonżin nifsu. Barra minn dan, ta' minni semmi u kol li dioċesi ta' għawdex ta' kontribut għawi u parteċipat biħġara fil-festi kolla li saru Dan forsi minħabba l-memorji zbiħ li ġabu maħħum dawn il-festi ġodda fi rigward tal-Kongress Internazzjonali li kien sar fl-1913 it meċija tal-Arċis of Pietro Paċ, għawċi, li baqa plawċin anke meta għadda ħafna żmien wara mewtu fost l isbaħ momenti tal-festi. Kien dak meta madwar 25.000 tifelu tifla, ħafna minnom lepsin l-abjad, inġabru fuq il-fosos, il-furjana, biex jesimaw l qoddisa imqatsa mill-lis gonzi u jirċivu t-arbina minn numru kbir ta' saċerdoti miġbura l kol u tribuna mill mibnija fuq il-pjanti ta' Vincenzo Bonello li f'daw kizminijiet kindrinu ma tħafna għal dawn l-affarijiet u wettaq diverzi xolijiet ta' kwalità mill aqwa kien fil-kunċet kif ukoll fil-disin. L-isqof imqanqal mill ispettaklu sabiħ u d-dimu għal miġbura jem, intom it-tama ta' Malta li ġej Mura dawk daw kitfal li simbolizzaw l-innoċenza li fiftit xur eżattament fl ewwel ta' settembru tal istess sena kella tfaqqa bħal leħħa ta' berqa it-tini gwerra dinnija ta' Malta. Kella sipruħa fuq u dimnet tal ostilitajiet hekk kif l-Italja daħlet ukoll fil-gwerra f'ġunju tal-1940 u l-ajruplan italjani mill ewwel bdew jidru fis sema kaħlija ta' Malta jitfaw il-bombi errida taħħum fost daw kit fall kien ukoll numru sostenzjali minnhom li 20 sena wara d darba bħala persuni maturi fis-soċjetà Maltija kellhom isibu involuti fuq iż-żewġ naħat tal-kwistjoni fil-battalja politika reliġjuża ġdida li reġgħet qasmet l Malta fil-ħamsinijiet u s-sittinijiet tas-seklu ieħor. Il-festi relatati mal kungress intemmu purċissjoni eukaristika li għaddit mit toroq tal-belt sal-fosos tal-furjana. it toroq tal-belt kienu miksija bil-fjuri, waqt li il-bnadar xomor u bojot u sofor u bojot bdew jidru jperpru fir riħ ma kullim kien. Kien spettaklu mill laqwa li ftitrat bħalu Malta, jekk kienem bżonn ta' oħra, kemm Malta kienet għada Katoliċissima u kem kienet għada b'saxħita l-Knisja f'Malta, din il-wilja zgur li provdita. Waqt il-proċessjoni, l-Isqof Gonzi, zam l-ostensorju, akkumpanjat minn Monsignor Pietro Cavendish u Monsignor Alberto Pantalleresco, mil-baldakkin mizmum mil -president ser Dakinar, mill president tal-Rati, Sir Arturo Merċiqa. Dakinar il-fosu strawahda mill-akbar folol in-nies miġbura hem imlew kull rokna tal-wes enormi. Il-folla tant kienet kbira li waslet sannaħat ta' poterjal il-belt. L-entużjazmu u il l-fervur kienu tali li malli spiċċaw iċ-ċerimonji numru kbir ta' inklużi studenti tal-Università, akkumpanjaw lill-lis of gonzi mill-fosos sal-belt fost l ta' irridu ktib amana lilek irridu. Għadkom kem smajtu? Mikil Gonzi. Biografija minn Louis Cilia dwar il-ħajjam għal-għala ta' la of’ arċisqof Mikil Gonzi u zminijietu. Publikazzjoni Klab Kotba Maltin. Ari Maria Sultana.